tasted. Jena jiena kertu kulina, nilqakom għal Mafa Matchday preview mana Naxxar Victorians. L-lum wara Matchday 9 għandi miegħi lill-Fabrizio Farrugia li kellu logħba tajba ħafna u kien parti strumentali mid-draw li kellna ma' San Julian Saints. Issa Fabrizio kienet logħba diffiċli, ovvjament, kienu l-League leaders unbeaten, imma ir-Nationals żagħmuhom bid-draw. U għirna xina zamuna bitin ta' Fil-bidu kodna naqa pezzana, bat nes li u madar din tal-għu għekinu għan bitin, bat fil-bidu sebna għu James, u bat dejna birrit mu zamuna, lajna għu fil-għabel half-time, introwin, bat zamirna rezultat u kanna fl-għu xifti ċansi zaħna għu għu. Ma fl-axħar u ma spiċa u ma għadu xifti kontrina. Issa, l-loba li ġeja diffiċli wkoll kontra dawk li qegħdin it-tieni għandhom ċans ukoll li fl-aħħar ġurnata huma jbidlu l-klassifika u jieħdu li huma. Fl-istess ħin aħna wkoll jekk ir-riżultati jiġu favorina anke tal-Università għandna ċans niġu t-tielet post u jieħdu promotion. Kif taħseb li qed nippreparaw għaliha u x'inhu l-lan tiegħek għall-loba li ġejja? Aħna nippruvaw nirbħu għalli jekk ir-riżultati l-oħrajn ikunu favorina kollha ċans għal promotion, ma jekk għallaqas ma nitilfux inkunu għamilna t-tieni round unbeaten. Issa did-darba għandi miegħi nerġa' lil Mikel Muskat il-gowler tagħna li għal loba li għaddiet ħa il-man of the match. Kellu loba tajba ħafna u rnexxielu jżomna wieħed wieħed. Issa, Miguel, li għalet, proċess tal-man of the match għadha l-oħra. L-aħħa darba li tkellimna, konna ġejna pronta erbu per. Kont qed iwkol is-fundament kienet l-iktar gowls li tajna gowls tal-rank. Id-darba ġejna tru wieħed wieħed biss għal tim li qed l-ewwel. Team wara karattru kbir, fit-tieni ħalf urina li aħna kapaċi daqshom, sibna l-ewwel ballon aħna, ma rajt li sraqna xejn la mill-ewwel ħafas mit-tieni ħalf, kellna logħba tajba ħafna, it-tim kollu, rixt il-man of the match vera jiena biss mingħajr is-saħħa tad-difiża tiegħi u tat-tim kollu tiegħi jiena ovvjament parti mit-tim, jiġifieri parti wieħed mit-tim, mingħajrhom jiena minn xejn lanqas. Issa l-logħba l-ġejja kif qed il-Fabrizio ħabel hija diffiċli wkoll, huma għandhom ċans li jdawru klassifika li jieħdu l-ewwel post, aħna għandna ċans li nisfurzaw designer għal promotion. Eżattament, aħna qed nippreparaw għal kull logħba marru ndejħu nħadd fil-ground, ħejġin 11 bi 11 players, mill-logħba li għaddiet għandha tqawwilna ħafna qalbna. Muxtaq tagħna qalbna anzi, dak li nistgħu ngħidu qorejna li għandna tim biex nikkompetu, qorejna li għandna tim ma' tielet post, dak li nista' ngħidha. Jiġifieri jiena minn nara xejjaq tagħlaq qalbi jiena personalment bil-coach, bil-plejers tagħna kollha, ma nara xejn li għandna xi xejn tagħna qalbna li nħorġu fil-ground b'rasna ma nniżla jew xejn. Jiena narana li ħirġin logħba 50-50, logħba seġ in-naħa tagħna, logħba seġ in-naħa tagħhom, biss aħna fajna moħna minn 100% dik li nistgħu wieħdu li aħna ħirġin qalbna kollha nagħlabu qalma labna l-aħħar logħba u llum kollu labna f'da s-season. Mela kollox minn naħa tiegħi, grazzi lil Miguel u lil Fabrizio li kienu magħna, grazzi lilkom tal-li segwejtuna u għandna narawkom id-darba li jmiss.